Lura maħna, kif għattilkom, ħanibdaw niltaqgħu wkoll ma' dawk in-nies illi hekk tawna pjaċir u jtuna pjaċir ukoll anke fil-midja soċjali, naf kemm isseguhom. U fosthom illum ħallaqakom ma' u Iben illi naf kemm tħobbuhom, qed nirreferi għal Christopher u Agnes illi jinsabu magħna b'kollegament nagħtuhom merħba fil-fatt għandna b'kollegament Skype għara fejn ma kif intom? Tajbin. Tajbin, aħna. Kollu sew? Ismani, jina fil-fat namlu da kollegament ma'kom għalix inti ismek Christopher, u xek, u jgħidu dak il-kaboċ, il-verta, bek semmejtu għal-kaboċ u xwejħa, u xek. U minnħaz dabbar, jgħidu li naqa fuqkom, ek, jgħidu li, għankun naf naqrax. Aħna maħaz dabbar? Minn bil-zabbuġa u xieħa? U xieħa, Jena għandi 60. Alla jbirek. Naf li tħobb l-Interu? Ejju, zomma l-Inter? Xieħa zomma l-Bayern? Bayern Munich jien. Għaxan laħaret tejda zomma Taljani, u għax dima Ġermaniżi. Allura, problema. Pero zgur, isma, zgur u mux forsi li xtaqt insaqsik għalix Christopher dal-axħar rajnik u koll b'kambjament. Kemm inqas tajt li naqrax rajtek titfa dik il-ġaketta fuqek bisħana u tal-misħana x'għamilt? Deċidejt waqt il-Covid li nibda bid-dieta. U sissa inqas 44 kilos. Kemm? 44 kilos. 44, Alla jbirek. Proset, applaus min-naħa tagħna lik. Keep it up għaliex vera. Imma il-mami għada s-sajallek għet s-sajallek jew t-tuħseb inti s-tal-ikel? Jena minn dejjem kważi dejjem jien s-sajjad. Għax ġlieda bejni u xieħa di. Għax jena għot impitter fil-blat. Jien ma ħobx. Ma tħobx ta' Ejja ħallestu. Laqwa li hemm l-ikel Agnes u hi. Eżattament. Dik laqwa t-toma. Ismani, ma għata li kurzita Agnes għaliex jina rajtu zebalek xarek. Labtu l-lob, bissa ħana rawom tada, meta kelkom il-kola u tfajt il-minta fihom, labtu l-loba tal-marshmallows. Għaremmek, per eżempju, jtnara ritrattina, meta għatalek xarek, imma kif tibqa tafdaħ? U għafta tal-oħra. Imma tibqa tafdaħ? Għara, unek għamillek il-mask bit-tadam, per eżempju. Imma għax il-jorant, suppost kjad, imma ħjar ma kennix. Għamil. Imma dawk fihom xorta laċtu dawk, ġifiri fil-verità. Aħna ġojnejja laċtu. Ma xorta nabda. Tibqa tafdaħ xorta. U xorta da tittabla xara. Salat, nistaw wasa tal-oħra. Għada titla xara, ġibru ma minn ċeħazi. Le, mux jek, mandiġ dubju, anka l-kulur kienu ġobni. Isma, ħanaraw, ibqaw maħna, ħanaraw il-nis u kol anka fakru għan fuq daw il-filmati li kontu tamlu tal-kaboċu xwejħa il-li vera, vera nissiltu d-bissima anka fizmin tal-Covid u kol. ħanaraw fl-imkien uħut minnom, jina sibt vera ftit, taġem ħafna. U sibtu kol, Agnes, kena neċċensuraw naqra, Kienem merba fejem il-bip, għalix. Għal-bidu. Nizluq li jom. Ejja, u zalqitlek mux ħazin, ma allura ħanaraw il-bip, naraw fl-imkien, nuġulura, naraw fl-imkien. Jek titfaħam sa' nsellek 5 darbiet. Ejja, kollok slarif, ejja. Ejja, tittaġġa, ja? 5 sekondi għandek, iġri, ejja. Iġri. Zampa tielu. Fatem il-darba għamel lili. Xiex, nitfawda bajda. U dik ma tindurax. Għala lek la' marshmallows jina, ha? Marshmallows jissaw, ha? Entu għatem? Jina għala marshmallows? Kull wahda li naxxilek tifafħalem? Tindik tan-euro. Ejja, saħra. Għanna għalija. Forsi di ejja. Ejja, għandek tan-euro, ejja. Ejja! Nil-kolla! Ejja, ejja, essa di ejja.
Mela xieħa, hawnhekk għandi l-panna. Inti taf xi ħaj kollha l-panna? Minn da. Wieħed sopp. Wieħed għani? Da sopp. Dan għami? Għan iktiblek sopp, ha, sopp. Le tiktibli xejn. Dan għami? Għan iktiblek, għajja. Għajja. Oh, għajja, Chris. Dan għami? Għami? U da, trux. Sawa? Eklu da trux. Le, da Da tsop. sopp, dak sopp. Issa. Għami u trux. Sopp, għami u trux. Issa. Il-sopp ħajja jimxi. U sakemm tgħidlu inti, titgħidlu għu. Sawa, jibqa' miexi. Imma inti titgħidlu. Sawa? Stop. Waqaf. Rajtu, it-sopp kemm mexa ftit? La issa. Stop. Ukoll? Issa da. Dak xinu għal-għonet? Da, it-trux. Trux. Basta għajt li biex ma niktibhomx biex mbagħad ħatħares lihom. Stop. Jekk trux. Kemm intom ħelwin, Agnes, bdejt narak titħaq xirrajtom. Iwa. Teġa tnissel bis-sima, Imma, Ilhom ma tintihom. xini? Mux hekk. Isma' nina, ovvjament nixtieq nibqaddi l-programm kollu magħkom, imma għandi sfida u għatta l-Christopher bija. Christopher, għandek jogurt fil-friċ? Ejwa. Mela, ħatoħroġ il-jogurt. Toqtolnix il-Magnus, għedi loba ħelwa biex nilabuha. Ħandoqulek id-diska ta' Titanic, ġajtuħ il-Titanic? Iwa. Mela, Ma rajtux. u għajja meta joqgħod waraja hekk, juri għal-baħar, għatmajta dik ix-xena? Għalaw jgħamlu bidejhom miftuħa Hekk. U hemm. Is-sinti tittoqgħod hekk bidek miftuħa. All right? Chris, tittoqgħod hekk u titma' l-jogurt l-ommok minn quddiem, tajjeb? U din ħan nippruvaw tsibtek. Preparati? Bil-ewwel ma jistennix. Mela, għara tlaqna. 3, 2, 1 tlaqna. Iftaħ idejk. Iftaħ idejk. Chris, iftaħ idejk. Di ma kienx miftema żgur. Għala naf, impazzijirek. Żgur, għajdila Chris, li ma kienx miftema minna ħati għajdin tamilta issa. Le, tkiddib. Għalajn intaqab. Le, tkiddibnix. Għala, bewsa kbira likom. All right, grazzi, Agnes, namillek ċara, di ma kienx miftema, jina rittu biex jamillek il-jogurt u nilabu l-loba. Imma u ta' spontanju li u ġietu għamila, ġiviri. Keċi, pero Malta zaħira b'attakan. Mux jena! Għalajn nafri biex inti għamil pal-piratu, tfajt il-ġabla u sibti dek. Għalissa għal il-ġildu. Le, zgur. Inti għamma ċajt nħobbu jien. Għala, bewsa kbira li l-ek Agnes. Jena nistidinkom, bis-serjeta, minna kollegament mid-dar, għax aħna narawkom fid-dar. Imma nistidinkom, għawnek aħna għedin f'atmosfera ta' familja, nistidinkom biex kunu bħala mistidni prinċipali tijaj fuq sibtek, ta' all right? Grazzi li l-ek, ma' segwina. Thank you, Chris, n-edja Chris, li l-ek, u ħagġeledni mommok. Grazzi l-Christopher, grazzi u koll l-Agnes li kienu maħna. Najdilkom di vera spontanja ta' vere. Mela, ħankomplu minn doħaj kol niktar, tibżawx. Per nil-għaw maħna l-kantanta residenti tagħna, vuċi verament sabiħa.